Mill-ewwel jum tal-ftuħ għall-applikazzjonijiet għal korsijiet tat-tagħlim tul il-ħajja kienu bosta li mlew l-applikazzjoni biex isegwu wieħed minn 450 kors f'77 suġġett differenti li jinkludu suġġetti vokazzjonali. Ivan Kassar, missier ta' żewġ titfal kien wieħed minn 7,000 ruħ li s-sena li għaddiet reġaqat fuq il-bank tal-iskola biex segwa kors fis-suġġett tal-fiżika. Ma' One News għalli dan għenu mhux biss biex jitarraf aktar dwar is-suġġett iżda wkoll biex jgħin lill-uliedu fl-istudji tagħhom. Dan il-kors għeni ħafna biex nkun nista' ngħinha jien għandi tfal, it-tifel speċjalment għadu l-iskola qed jagħmel is-suġġett li tallimt jiena din is-sena u kont ħafna ta' għajnuna għalih biex fejn jeħel inkun nista' ntieħ l-għajnuna tiegħi li nkun tallimt jiena stess din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet f'wieħed minn 8 ċentri tat-tagħlim tul il-ħajja fl-Imsida, id-direttur tat-tagħlim tul il-ħajja Alex Farrugia qal li fil-ħajja qatt mhu tard li titgħallem. Qal li l-korsijiet ivarjaw għal dawk li jridu jtejbu l-ħiliet bażiċi fil-qari, kitba, fil-matematika u fil-kompjuter. L-applikanti jistgħu jitgħallmu wkoll 11 lingwa differenti jew isegwu korsijiet biex jtejbu l-karriera u li joffru gwida għal ħajja aktar b'saħħitha. Is-suġġetti jinkludu wkoll aktar minn 20 kors differenti għal dawk li jixtiequ jtejbu l-ħiliet kreattivi tagħhom. Apparti dan, semma li din is-sena l-applikanti jistgħu jieħdu toma tal-korsijiet li jixtiequ jsegwu. L-idea ta' Course Tasters kienet għaliex ħafna nies jaħsbu li jixtiequ jagħmlu xi ħaġa billi jkomplu kors għall-adulti imma eżattament ma jkunux jafu x'qed jistennew. Allura biex ngħinuhom aħjar din il-ġimgħa kollha għandna il-Course Tasters fejn jistgħu jiġu u għal 3 sigħat jippruvaw lezzjoni ta' tagħlim għall-adulti f'oqsma differenti. Ovvjament, l-idea hi li bieħhom mbagħad wara li jiġu għal dawn il-korsijiet ikunu mbagħad jistgħu japplikaw għal korsijiet magħna bħala lifelong learning. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-edukazzjoni ma tiqafx fit-tmiem l-edukazzjoni obbligatorja u sostna li tul is-snin il-livell ta' korsijiet tul il-ħajja mhux biss żdied imma wkoll tjib fil-kwalità. L-applikazzjonijiet se jkomplu jintlaqgħu sas-7 ta' Awwissu li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.